ċemplu 21249 biex tkunu magħna fis-sala. U kull min ikun magħna fis-sala jieħu miegħu ikel grazzi għal Primavera Caterers u Candy Gel. Kif ukoll kull ġimgħa tlu fiċ-ċans li terbħu hamper delikata. Per pasta rummo. Għandi Convenience Shop, hamper bi prodotta Josefa Foods u Galletti Keys. U fl-aħħar tiela terbħu vaganza għal Valle d'Aosta ġewwa Italja li żraw Franza. Komplu eskursjonijiet transfers grazzi għal Europa Tours. Nerġaw lura infakrukom meta tistgħu iċċemplu u tistaqsu li tridu. Tistgħu titlu anke hawnhekk minn hawn se jkollna l-esperti magħna u se nippruvaw illi nispjegaw x'inhu jiġri eżatt. Nippruvaw nirrispondu kollox, mhux aħna mal-esperti, però għandna l-Ministru tas-Saħħa hawnhekk u hemm ċertu domandi inti titwiġibhom. 10,000 infettati bħalissa sakemm qed nitkellmu għax nirrakordjawha di fl-offsinar. Ekku, fid-dinja, naturalment. Aktar minn 200 mejta. Il-ħu il-bieraħ qalet illi hija emerġenza globali din, il-bieraħ. Dolgħodu nsiru nafu l-Ingilterra, hemm tnej, l-Italja, hemm tnej oħra, l-Italja viċin tagħna, Dr. Frank Portelli qal, uj, u mu minn hemm, wasalna. Inti ċert li m'għandniex aħna Malta. Mela ara, jiena aħna minn disclaimer, aħna qed nirrekordjaw dal-programm il-ġimgħa. Għadni kifetta fl-offsinar. Il-ġimgħa viċin nofsinhar, ġifieri l-informazzjoni li għandi hija korretta sakemm tħallna għal dal-programm fid-10 ta' filgħodu. Qed ngħid hekk għax is-sitwazzjoni qed tinbidlu letteralment minn siegħa għal oħra. L-ewwel li sirna nafu bih dan il-virus, il-novel coronavirus, kien propju bħallum xahar. Fil-31 ta' Deċembru illi għadda, illum il-31 ta' Jannar. Ġifieri f'da xahar dal-virus nfirex maċ-Ċina kollu u qiegħed joħroġ anke għall-komplement tad-dinja. Biex nagħti stampa ta' fuq x'qed nitkellmu, dal-virus jiġbaħ, m'għandux x'aqsam xejn, imma jiġbaħ lill-influenza. Ġifier dan qisu. Jinfirex bħalma tinfirex l-influenza. U l-konsegwenzi, is-sintomi tiegħu huma simili għal tal-influenza. U jittieħed iktar. Għandi kif rajt, x'isma' professur mis-CNN kienet jgħid jittieħed iktar mill-influenza. Qisu influenza, ġifieri l-influenza ma titieħedx daqshekk għax ħafna nies għandhom immunità għaliha ma li m'għandhomx l-ewwel darba u l-influenza mit-tilqima u dimawx tilqima għaliha. Meta jisu l-influenza, issa l-influenza kull sena ddur id-dinja. Ilha 20 ta' snin, mhux 100 ta' snin, u kull sena minkejja hekk iddur id-dinja. Ġifieri dal-virus ħajdur id-dinja, iva, nafuha. Diġà f'xahar spedja maċ-Ċina kollu u kif qed issemmi inti issa qiegħed imur ġu ħafna pajjiżi fl-Ewropa u Malta hija parti mid-dinja. Nistennew li Malta eventwalment jasal. Sa issa taħseb li jasal hawnhekk. Eventwalment Malta mhix differenti mill-komplement tad-dinja, ma narax li hemm żewġ senarji, hemm senarju li jiġri bħall-influenza u ddur kull imkien, hemm is-senarju li ieħor li jiġri bħas-SARS li tkun ristritta għal ġo post wieħed biss. Sa issa jidher li dat jinfirex ħafna aktar mis-SARS. Mela l-informazzjoni li għandna sa issa u li da jidher illi ħajinfirex. Imma taħseb li jasal Malta ġifieri. Hemm possibilità, ma nistax ngħid se jiġri l-lejla jew se jiġri. Imma iktar hemm ċans jew inqas daw l-affarijiet tgħidhom mod se jasal ġifieri. Ħajdur id-dinja. Malta hija parti mid-dinja, ma narax illi m'hemmx possibilità li jasal Malta wkoll. Ġifieri mhux ħanejt żgur mhux se jasal Malta, jista' jkun li jasal għada, jista' jkun jasal xi oħra, jista' jkun illi ma jasalx, ma wieħed jistenna. Però aħna għandna preparamenti kollha għalli biex kemm jista' jkun nżommuh milli jasal Malta u jekk jasal x'nagħmlu wkoll. Ġifieri għandna preparamenti. Okej, imma inti ġifieri jekk jasal. Dak kull ma jrid ikun hemm xi ħadd sa jaqbad jiġi fuq ajruplan u jasal Malta. Ġifieri biex ma jasalx Malta rridu ngħidu ħadd ma jista' jivvjaġġa lejn pajjiż. Joħroġ ħadd ma jista' jidħol lejn pajjiż. Ma jekk ikun hawn xi ħadd. Ġifieri dan tgħidu mill-ewwel jew biex ma tallarmawx in-nies. Mill-ewwel. Mela. Nistgħu naċċertaw ruħna li kif ikun hawn. Mhux biss ngħidu Malta, irridu ngħidu id-dinja kollha, irridu ngħidu hekk jiġri aħna qegħdin parti mid-dinja, qegħdin fl-aqda dinja tas-saħħa, qegħdin fl-Ewropa, hemm ir-regolamenti Ewropej, irridu nirrapportaw immedjatament u hekk jiġri. Inni se tisaqsu pereżempju għan ħulilek, inti jekk tkun mistieden bħala deputat Prim Ministru ċ-Ċina tmur. Ara, mista wieġeb bħala deputat Prim Ministru, għax inkella noħloġ inċident diplomatiku. Bħala deputat Prim Ministru rrid nara mal-ambaxxatur ta' Malta, rrid nara mal-ambaxxatur Ċiniż, rrid nara mal-Ministru ta' Affarijiet Barranin. Holiday, immur iċ-Ċina, issa ċ-Ċina mhux kollha, hemm fejn qed jinfirex dal-mikrobu huwa provinzja żgħira. Beġin mhux qed jinfirex, Beġin hemm każijiet imma mhux qed jinfirex. Issa f'dal fejn qed jinfirex, jiena
dejjem għallim t-tfal tiegħi. L-inkwiet prova ħarbu, mhux fitxu, ġifieri holiday ma mmurx hemm mhux imkien ieħor. Ok, barra l-Ingilterra, l-Italja, issa. Le, soqgħod attent. Differenti. L-Ingilterra u l-Italja każijiet iżolati hemm. M'hemmx mhux qed jinfirex l-Ingilterra u l-Italja. Ħantek eżempju, mela kuljum fl-Italja, fl-Ingilterra, ikun hemm każijiet ta' meningite, kuljum. Meningite huwa ħafna qar minn dal-mikrobu, għax il-meningite joqtol ħafna żjed milli joqtol da. L-Italja jkun hemm, Ruma jkun hemm meningite kuljum. Imma ma jkunx hemm, ma jfissirx li Malti ma jmorrux Ruma, għalhekk ikun hemm xi biċċa minn Ruma fejn kont qed taqbdu l-meningite, ngħidu tmorx lil hemm. Ma dik fejn hemm dawk il-bliet fejn qiegħda tintieħed tmurx. Imma fejn każ wieħed jew tnejja xi iżolati, le, dak Issa kif qedna l-ewwel il-ħut. Ħanejt ħaġa oħra. Għax biex impoġġuha naqra l-istampa wkoll. Milli jidher sa issa kważi 98% tan-nies li jaqbadhom il-virus ifiju kompletament. Ġifieri biex mhux bħal l-Ebola. L-Ebola nofs in-nies li jaqbadhom imutu. Da l-virus, il-coronavirus, 98% ifiju kompletament. Issa l-influenza. Ġifieri xorta trid joqgħod attent għaliha, imma ħafna inqas minn Malti. Il-ħuet tajt emerġenza, Emerġenza nazzjonali. Il-press conference inkwetajta xi. Għandek emerġenza, għamlu xi ġurnata jiddibattu jaraw internazzjonali. Aħna konna magħhom ukoll, niddibattu magħhom ukoll, u meta l-ħu jgħidu dik il-frażi tfisser illi allura qed jinfirex hemm riskju li jinfirex mad-dinja u li tfisser li l-ħu nifisha ikollha setat aktar milli kellha saqa. Ekku, fil-fatt uħud minn esperti li se jkollna magħna kienu qegħdin il-bieraħ hemmhekk ukoll qed jistennew ukoll. Mela, inti qed tgħidu li għandkom 12 sodda. Għaliex 12 sodda? Le, mhux 12 sodda. Mela aħna għandna ħafna sodot. Le. Aħna qegħdin ngħidu, ħana nagħmlu l-istorja mill-bidu. Mela aħna qed ngħidu jekk ikun hawn xi ħadd li jiġi ġo pajjiżna għax Malta m'hawnx issa l tiġi minn barra, għax ma jiġix parcels da, ma jistax jiġi parcel li kollu l-mikrobu, jiġibu xi ħadd. Għax il-mikrobu ma jgħix barra għal-aktar minn 48 sija. Bid-DHL, per eżempju? Bid-DHL, jekk ma tiftħux, ma jmissi minnek sar. Bid-dera l-parir u tpoġġiħ ġaborza. Rrit jiġi xaħat. Bazzikament rrit jiġi xaħat. Il-saqsu jgħidu l-nezat. Ikollu s-sintomi. Mela, jekk jiġi xaħat, u aħna ikonna suspett li da għandu dal-virus, nizolaw immediatament, il-laboratorju ta' Mater Dei armajnijom biex nkunu nistgħu nagħmlu test li f'satej jtik test jgħidlek hux negattiv jew le, u jekk ikun negattiv, mela m'hemmx problem. Jekk ikun pożittiv, għandna unit ta' iżolament, mhux ġo Mater Dei, ġo binja oħra. Pożittiv u għandu ġifieri għandu. Ġifieri jekk għandu l-virus. Imma għadu mhux maritu li għandu bżonn jidħol ġo l-isptar, imma biex ma jinfirix il-mikrobu, għandna unit apposta mhux ġo Mater Dei ħalli ma jkunx hemm kuntatt ma' pazjenti. Qiegħed x'imkien separat, iżolat, u dal-pazjent nżommu ħdew l-iżolament sakemm jgħaddilu. Meta jgħaddilu jerġa' jkun. Qed ngħidlek 12 biżejjed għandna 12 sodda, s'issa m'għandna abda każ, allura 12 loġistikament. 12, jekk konna bżonn iżjed nagħmlu iżjed. Mhux problem. Jekk il-pazjent ikun marid biżejjed li għandu bżonn l-isptar, anke ġo l-isptar, għandna unit apposta li iżolata, irdoppjana l-kapaċità tagħha f'dawn il-ġranet biex anke konna numri għandna fejn nieħdu ħsiebhom u hemmhekk ukoll ħanieħdu ħsieb. L-istess għamilna ġuċċenti ta' saħħa kollha, għandna każi ta' iżolament, kwartieri ta' iżolament ġuċċenti ta' saħħa, għandna l-airport, għandna l-cruise liner terminal, għandna Għawdex, ġifieri kullim kien qegħdin preparati għal. Ok, issa, qed nagħmlu l-screening, tajjeb, qed nagħmluh l-airport, le? Kull min ġej miċ-Ċina biss qed nagħmluh. Qed nagħmluh hemm dik li jgħidu la case definition. Ġifieri dinha nimxu skont ir-regoli tal-għaqda dinja tas-saħħa u taċ-ċentru Ewropew għall-mart infettiv, li CDC. Daw jkollhom case definition, jiġifieri inti jkollok il-kriterji u jekk persuna jkollu waħda minn daw il-kriterji jew daw kriterji waslu għal case definition niskrinjaw. Jiġifieri iva hemm mhux kulħadd qed niskrinjaw, imma dawk li jistgħu jkollhom riskju li jkollhom il-virus. Smajna li kien hemm cruise liner f'xi 7,000 ruħ illi waqqaf da xiex? Ma kienx. Le ma kienx hemm Maltin, ma kienx għal Malta. U laqqas ma kienx hemm nies infettati. Imma waqfu u biex iċċekkjaw. Imma qed niċċekkjawhom il-cruise liners. In-nies li jiġu mill-cruise liners. In-nies li jiġu cruise liners li jkollhom il-case definition. Niċċekkjawhom ukoll. U n-nies qed isaqsu wkoll għax hemm ukoll l-Afrika. Ħankunu ċari, mhux kull min ikun ġo cruise liner ħan niċċekkjaw għax inkella. Mhux kull persuna li kull passiġġier li jkun hemm, dawk li għandhom
jaqgħu fir-riskju li jkollhom il-case definition. Skont il-kriterji internazzjonali. U qed isaqsu n-nies l-immigranti, pereżempju, assistiti. L-immigranti li daw li jiġu bil-dajsa, dawk kollha jkollhom screening mhux għal din, għal martiju, minn dejjem nagħmlu għadi, kull immigranti li jiġi nagħmluhom l-screening, u ovvjament ħekk kollhom dan għabdu wkoll. Ħafna drabi kollhom affarijiet li jistgħu differenti, ġifieri niscreenjawhom għal kollox. Hemm Maltin li qegħdin iċ-Ċina, tkellimna anke buħu, daw se jiġri xi ħaġa biex forsi pereżempju nġibuhom lura. Dan jiena informata x'din hija l-parti li jieħdu ħsiebha il-Ministeru tal-Affarijiet Barranin. Informat li dawk li jafu bihom, għax jista' jkun hemm nies li ma jafux bihom, ma dawk li jafu bihom kollha ġew kontattjati u qed joffrulhom assistenza jekk iridu jiġu lura lejn Malta. U it-tobba tagħna kemm huma preparati u mħarġa biex meta mmorru għandhom u jkollna rieħ. Imma bad ikollna l-virus jindunaw, dawn ħarġin biżejjed. It-tobba kollha għandhom it-taħriġ tagħhom u mdorrin ġdid, mhux hemm. Ma jfissirx li qatt ma raw virusi, jew differenti minn virusi oħrajn, jiġifieri jekk inti taqta' subajk u inti s-soltu tkun imdorri taqta' idawwulek idejk ta' naħa, ma jfissirx li għax imbagħad għandek in-naħa l-oħra mhux kapaċi jidgħu. Ġifieri mhux għax kapaċi jindunaw ġifieri bejn influenza u l-coronavirus. Jafu x'għandhom x'jagħmlu. F'dawn il-ġranet aħna ħriġna istruzzjonijiet batnihom lil kull tabib u wkoll qed nagħmlu seminars biex it-tobba jkunu jistgħu mistoqsijiet tagħhom u anke fejn jidħol il-bis protettiv, ġifieri ta' kif jilbsu jinżew il-bis protettiv. Il-bis protettiv f'pajjiżna kellna diġà 10,000 units tal-bis protettiv, sidnihom għal 160,000 biex jekk konna il-virus ġewwa pajjiżna, in-nurses it-tobba u n-nies li jkunu qed jieħdu ħsiebhom jibqgħu b'saħħithom huma li jkomplu jistgħu jieħdu ħsieb il-pazjent. Il-vaksina li għadin. M'hawnx. M'hawnx. Virus ġdid. Taħseb ikun hawn. Eventualment iva, imma vaksin ma jħroġ minn ġurnata għall-oħra. Ġifieri ara l-Ebola li kienet ħafna iżjed u għadha ħafna iżjed perikoluża mill-coronavirus. U kien hemm xi 4 snin ilu, kien hemm dik il-biża li ħadd infirex u toħroġ mill-Afrika u ddur ma' kull imkien, u fil-fatt kien hemm każijiet barra l-Afrika. Biex sabu vaċċin, ġifieri dik kienet daqshekk serja, issa xi sena ilu, wara 3 snin ġifieri daw kienu qed jaħdmu laqgħa dinja tas-saħħa tippompa l-miljuni fih, ġifieri idum fadlilha. Imma jekk tiġi ovvjament imbagħad ikollna. Jekk ikollna l-vaksin. Xejn, ma nagħmlu l-influenza. L-istess ħaġa. Iva, aħna l-influenza nagħtu madwar 100,000 fis-sena vaċċin. Hemm ħafna domandi oħra, imma issa aħna li se nagħmlu se nifqu miegħek u se mmorru mal-esperti għaliex nafet issaqsu kif tkun taf, kif ma taqbdekx, għax dik ħaġa importanti. Jekk jista' staqbad il-klipurtata hemm ħafna pakketti li ġub, insomma, hemm ħafna affarijiet intom tistgħu taqbdu iċ-ċemplu u ssaqsu li tridu. Hawn l-esperti intqajna magħhom aħna u vera interessanti. Ukoll se jkollna magħna biex anke nsiru nafu min hu jew min hi dan il-virus. Se jkollna intervista esklusiva mal-virus, ma' coronavirus, coronavirus. Għaw mana, nafti tiħu. Grazie ħafna l-kom mana.